Għall-Ministru tal-Ambjent José Herrera hi ħaġa ovvja li għandhom jitwessaw it-toroq minkejja li dan qed iwassal biex il-Gvern jaqta' u jqaċċad is-siġar. Mija l-iktar ħaġa ovvja u elementari, jekk ma twessax it-toroq ħajkollha konġestjoni. Jekk hemm xi ħadd xi politiku qed jgħid l-oppost, ma jifhimx. Ironikament, il-Ministru Herrera għażel spazju fid-del taħt is-siġar sabiex jipprova juri d-dispjaċir li jħoss meta jinqatgħu is-siġar. Dan, meta kollega tiegħu stess fl-istess Gvern Laburista qed ikun fil-mira ta' kritika mingħata ta' ambjentalisti talli qed jagħżel it-triq faċli tal-qtuħ tqaċċid tas-siġar bl-iskuża tal-iżvilupp meħtieġ biex jitwessaw it-toroq. Kull ma tinqala siġra, li personalment ħassibni mhux għax Ministru tal-Ambjent biss, però għax jiena ċittadin. Iżda fl-istess waqt qal lil Net News li bil-fors hekk irid isir biex kun jista' jsir l-investiment fl-infrastruttura tat-toroq Maltin. José Herrera prova jiġġustifika billi qal li se jkunu qed jitħawlu aktar siġar f'postijiet oħra għal dawk li jkunu qed jitqaċċdu. Iżda meta dnielu li siġra li titħawel issa hija ferm differenti minn waħda li tkun ilha hemm, il-Ministru stenna li ngħidulu aħna kif għandu jwessa t-toroq. Konna fumma li siġra li titħawel issa mhix bħal siġra li tinqala li tkun ilha hemmhekk żmien. Mela nsaqsik domanda, kif tipproponi li twessaw t-toroq? Il-Ministru tal-Ambjent tenna li jekk il-qtuħ tas-siġar ma jsirx, wieħed mhux se jkun jista' jsuq fit-toroq Maltin f'temp ta' xahar snin oħra minħabba l-ammont ta' traffiku.